Bejn it-3 u s-6 ta' Novembru fl-MFCC f'Taqali se tittella t-tieni edizzjoni tal-Playcon, konferenza dwar il-video gaming u l-esports. Dan l-avveniment se jiġbor taħt saqaf wieħed stakeholders ewlenin f'dawn iż-żewġ setturi. Din il-pjattaforma hija mmirata li tkompli tkabbar is-settur tal-gaming f'pajjiżna u tesponi t-talent Malti fl-industrija. Il-konferenza mhux biss se tesponi l-Opu eSports iżda se tinkludi inizjattivi edukattivi immirati li jiffurmaw u jedukaw tfal tal-iskola, żgħażagħ u adulti dwar dawn l-industrija emerġenti u l-opportunitajiet li joffru. Waqt Playcon se jiġi organizzat ukoll summit li laqqa flimkien l-aqwa imħuħ f'dan is-settur biex jaqsmu l-arfien u l-esperjenzi tax-xogħol tagħhom f'dawn l-industriji fuq livell lokali kif ukoll internazzjonali. Waqt din l-Expo numru ta' kumpaniji tal-iżvilupp tal-logħob tal-kompjuter bbażati f'pajjiżna se jesebixxu l-logħob li jipproduċu. Waqt it-tnedija uffiċjali ta' dan l-avveniment il-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri għalli minn barra li tiġbed lejn pajjiżna investiment barrani u tiġbor taħt saqaf wieħed l-aqwa talenti f'dawn l-oqsma. Inizjattivi bħal Playcon is-servi ta' vetrina għaż-żgħażagħ Maltin. Intant qabel it-tnedija ta' Playcon ġiet inaugurata The Link, sala ġdida għal konferenzi u l-avvenimenti, mamra bil-faċilitajiet neċessarji kollha li tinsab biżwit l-uffiċċju tal-Malta Business Registry u Gaming Malta.